Ejja naħdmu għal-verità u l-ġustizzja li l-gvern tal-Labor għadu qed jisra mingħand il-poplu Malti wawċi. Ex-qarru deputati tal-Partit Nazzjonalista Carola Kulina u Ivan Castillo hekk indirizzaw l-attività politika organizzata mill-Partit Nazzjonalista fl-istazzjon ta' Birkirkara. Carola Kulina qal li r-realtà ta' skandli li wettaq gvern Laburista fl-aħħar 10 snin nistgħu nimlew librerija sħiħa bihom hekk kif it-tmexxija Laburista l darb'oħra għażlet li tagħmel skandlu wara li ieħor minflok il-gvern jaħdem u jġib l-interessi tal-familji Maltin u Għawċin. U qal li l-ktieb li ġie pubblikat riċentament bl-isem tal-akbar frodi jikxef id-dettalji kollha dwar l-iskandlu ta' 3 sptarijiet, skandlu ta' ftehim li sar bejn Stewards Healthcare u l-gvern tal-Labor. Dettalji li ma setgħux jiġu żvelati mingħajr il-kawża li nfetħet mid-deputat nazzjonalista Adrian Delija. L-istorja qed ittina raġun, qed ningħataw raġun għaliex il-fatti qed juru illi aħna qegħdin ngħidu is-sewwa. Allura nħeġġixkom, nħeġġeġ il-min qed isegwina. Għada għandna protesta nazzjonali fit-triq San Luqa Gwardamanġa. Inaqdu magħna biex tipprotestaw kontra dan il-gvern illi kull jum li jgħaddi hija dejjem ikkasbar id-drittijiet tal-ħaddiema. Dan fil-waqt li Ivan Castillo staqsa kif il-gvern ta' Roberta Bela jista' jibqa' jimxi b'dan il-mod meta l-ħaddiema Maltin u Għawċin qed jitkissru fil-post tax-xogħol tagħhom jum wara l-ieħor. Flus għal tal-qalba sab, però flus għal ħaddiema ma sabx. Dawn għandhom il-wiċċ. Illi sejħu lilhom infushom soċjalisti. Dan huma l-aktar gvern antisoċjalist, antilaburist, antiħaddiem illi qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. Huma fakru kif minkejja tibdil fit-tmexxija ta' gvern Laburista, Roberta Bela għażel li jibqa' jimxi fuq il-passi tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat billi jisraq il-miljuni tal-ewro minħal il-poplu Malti Għawċi. U għalhekk li wieħed għandu jsemma leħnu waqt il-protesta li se jorganizza l-Partit Nazzjonalista quddiem l-isptar San Luqa f'jum il-ħaddiem.